U din il-laqgħa issejħet wara talba tiegħi minħabba l-iskandlu ta' Joe Sammut, l-eks teżorier tal-Partit Laburista, li qajjem tħassib dwar il-ħruġ tal-viżas f'pajjiżna u dwar ukoll il-ħruġ tal-permessi ta' residenza. Jiena esprimejt dan it-tħassib, jiena ħriġt min din il-laqgħa xorta bit-tħassib u jiena qiegħed ninsisti mal-Prim Ministru li dwar dawn l-affarijiet issir inkjesta pubblika biex kulħadd ikun jaf eżattament x'hemm ħażin u kif dak li hemm ħażin jista' jirranġa. Eżattament fuq l-inkjesta. Fuq l-inkjesta. Nitlobkom tapprezzaw illi jiena membru ta' dan il-kumitat li huwa kumitat ta' sikurtà, allura hemm ċertu informazzjoni illi jiena ma nistax bħala membru tal-kumitat ngħaddilkom għal raġunijiet ovvji. Però nista' ngħaddilkom il-ġudizzju politiku tiegħi illi għadni kif għaddejtilkom, jiġifieri illi jiena qed nesprimi t-tħassib tiegħi fuq il-ħruġ tal-viżas u tal-permessi ta' residenza f'pajjiżna. Grazzi.